Ħadd m'għandu jitħalla jaħrab mill-ġustizzja. Il-ġustizzja trid tidher li qed issir. Dan huwa dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-Parlament dwar abbozz ta' liġi li se jelimina l-possibilità li akkużat jabbuża mill-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Il-ġustizzja trid mhux biss issir, iżda tidher illi qiegħda issir. Dan huwa prinċipju kardinali li rridu nimxu miegħu. Bernard Grech qal li fejn hu ġenwin u ġust l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun parti mill-bidla biex il-ġustizzja issir tassew. Aħna għaliex dejjem naraw l-aħjar ta' pajjiżna, għaliex aħna oppożizzjoni li fejn huwa ġenwin u ġust il-gvern isibna warah, ħassejna mhux talli li kellna niltaqgħu biex niddiskutu u ngħaddu din il-liġi, imma li kellna nagħmlu dan b'mod urġenti. Tajjeb li jsiru, Sur President, emendi għal kodiċi kriminali bħalma qed nagħmlu llum. Iżda dan ma jridx ikun proċess ta' darba f'miet qamar, imma proċess kontinwu u kostanti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid ikun hemm irrieda politika biex wieħed li jkollu ir-rwol qoli fil-ġurisdizzjoni jitħalla jaħdem fil-libertà u b'mod indipendenti. Għalhekk, l-Oppożizzjoni diġà għamlet proposta li l-Avukat Ġenerali ma jibqax jinħatar mill-Gvern iżda jibda jinħatar bil-vot ta' 2/3 fil-Parlament wara sejħa pubblika. U dan ikun wieħed mill-passi meħtieġa biex anki dan l-uffiċċju din l-istituzzjoni importanti f'pajjiżna tibda taħdem kif jixraq lill-poplu Malti ma wkoll kif huwa dettat mill-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista jemmel li l-Parlament għandu jibgħat messaġġ b'saħħtu favur is-saltna ta' dritt f'pajjiżna u tappoġġ sħiħ u nkondizzjonat il daw kollha li jwettqu dmirijietom fis-sistema tal-ġustizzja ta' pajjiżna.